Wara li l-Parlament fis-6 ta' Lulju li għadda vvota favur emendi fil-liġi tal-IVF, twildu jew daqti twildu 16 il-tarbija ġdida. Dan grazzi għall-emendi li daħlu fis-seħħ. Emendi li deputati fih dan il-Partit Nazzjonalista ta' Bernard Grech ivvutaw kontrihom jew saħansitra ma ttendewx għal vot dwarhom. Ħabbar dan id-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fearn waqt diskors parlamentari dwar l-estimi finanzjarji tal-Awtorità għall Protezzjoni tal-Embrjuna l-2023. Bil-sperm donation diġà kellna 7 titrabi li twildu, 7 ħajjiet ġodda, 7 familji u għandna 9 titrabi on the way. B'kollox 16 il-ħajja ġdida grazzi għal din l-emenda waħda mill-ħafna illi daħħalna u li sibna l-oppożizzjoni dakinhar kontrija. Id-Deputat Prim Ministru fakkar ukoll kif l-emenda li tippermetti d-donazzjoni tal-isperma kienet waħda kruċjali biex ittejjeb sostanzjalment ir-rata ta' suċċess ta' proċeduri IUI tal-IVF li waslu għat-twelid ta' aktar trabi u bekk aktar kopji jsiru ġenituri. Bl-sperm donation, ir-rata ta' suċċess tal-IUI minn 2% titla għal 37%, Mr. Speaker. 37%. Da jfisser ħajjiet ġodda, jfisser trabi ġodda, jfisser familji ġodda. Naqra emenda li daħħalna ifisser qed daqanna daw il-ħajjiet kollha ġodda. Xuħud fil-Kamra qegħdin bil-qeda hawnhekk ivvotaw kontrija. Fid-diskors tiegħu id-Deputat Prim Ministru Chris Fearn irrimarka li dawn l-emendi li daħlu fis-seħħ grazzi għall Gvern Laburista għamluha possibbli biex aktar ġenituri japplikaw għal proċessi tal-IVF. Dan jidher ċar anke meta wieħed iqabbel in-numru ta' applikazzjonijiet li saru bejn is-sena 2021 u dik tal-2022. Ftit ġimgħat oħra wara l-ewwel kellna speċjalista konsulent wieħed li joffri s-servizz tal-IVF. Mbagħad kellna t-tieni konsulent li joffri s-servizz tal-IVF ġewwa Mater Dei, titta ġimgħat oħra ħajkollna wkoll it-tielet konsulent li tkun qiegħda toffri s-servizz tal-IVF ġewwa Mater Dei. Apparti minn hekk id-Deputat Prim Ministru sostna li kien hemm ukoll investiment f'aktar apparat, laboratorji u spazji akbar biex jingħata dan is-servizz bl-aħjar mod possibbli. Intant ħabbar ukoll li bħalissa b'kollox hemm 69 tarbija oħra fit-triq u li dalwaqt jitwildu grazzi għal proċessi tal-IVF pajjiżna. Nifraħ u ngħid illi għandna wkoll bħalissa 69 tarbija oħra on the way, nisa tqal illi ħajkunu qed jitwieldu fix-xhur li ġejjin. Id-Deputat Prim Ministru fakkar ukoll li fi ftit ġimgħat mindu fl-2013 ġie elett Partit Laburista fil-Gvern u twaffqet l-Awtorità għall Protezzjoni tal-Embrjun minn dakinhar sal-lum twildu 479 ħajja ġdida.